Il-maġġoranza assoluta tan-negozji fil-Gżira Awċija qed jippjanaw li jżommu l-operat tagħhom għaddej tajjeb kif inhu bħalissa jew ikomplu ikabruh. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Kamra għall-Kummerċ Awċija dwar is-sentiment fost in-negozji Awċin fejn instab li 96% fosthom qed jaraw żminijiet aktar sbieħ. Dan l-istħarriġ sar fi żmien ta' sfidi internazzjonali mingħajr preċedent kawża l-gwerra fl-Ukrajna li waslet għal kriżi tal-enerġija u anke l-inflazzjoni li fl-aħħar xhur għaksru lil diversi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Dan l-istudju sar fix-xhur li għaddew u ħareġ li kważi n-negozji kollha Awċin qalu l-futur tal-ekonomija Awċija se tiddependi fuq l-ekonomija diġitali, l-ekonomija l-ħadra u t-turiżmu, setturi l-Gvern Malti diġà qed jinvesti miljuni kbar fihom. Minn dan l-istħarriġ joħroġ ukoll li kważi 35% minn dawk li ġew intervistati esprimew ruhom pożittivament dwar l-andament ekonomiku Awċi waqt li kienu biss 14% li tennew li sentiment ekonomiku u wieħed negattiv. Dan ifisser differenza pożittiva ta' aktar minn 20%. Il-kumplament ma kellhomx fehma f'dan ir-rigward. Minn dan l-istħarriġ tal-GBC ħareġ ukoll il-maġġoranza assoluta tan-negozji Awċin iqisu li s-servizz tal-fasferi u essenzjali għall-Gżira b'dawn jammontaw għal 94%. Ħareġ ukoll li fost l-isfidi li qed jaffaċċjaw in-negozji Awċin hemm ukoll il-problema internazzjonali ta' nuqqas ta' ħaddiema.